Jiena infatti di kwestjoni kienet qamet kif għatlek xi sente ilu bil-cartoons tad-Danimarka u jiena għalkemm ovvjament ir-reazzjoni assolutament ma naqbilx magħha. Ġifieri li kien hemm dak il-protesti, eċetera, eċetera, u limitu n-nies u dana u anki f'dal-każ li nqatlu 17 ruħ, assolutament dak huwa valur għalija suprem il-ħajja tal-bniedem kif qal Laif. Però wieħed irid ikun attent. Jiena għandi rispett kbir reliġjonijiet kollha. All right? U jiena m'għandi ebda dritt dak li jusagru għal ħaddieħor nirridikolah. Nirridikolah b'mod illi jweġġa u jweġġa propju fis-sentimenti tiegħu. Jiena pereżempju dal-Charlie Hebdo, ġifieri da magħruf li attakka reliġjonijiet kollha, anke reliġjoni Nisranija. U tawni eżempju, rajt eżempji ta' kif kritikaw ir-reliġjon Nisranija anke fl-iktar ħaġa għażiża tagħha. Eżempju, daħlilna l-Ewkaristija biex ngħidlek. Għanwaqf il-diskorsek, daħlilna SMS ta' semmiħ tagħna għalina l-qtilu huwa kundannabli ma nixtieq nisma' fuq x'karikaturi jidhru Charlie Hebdo. Jiena qudiemi ftaħt il-Google sempliċi kemm tikteb Charlie Hebdo tikteb cartoon u jitilgħulek sensiela ta' immaġni, ġifieri Mohammed, Marwien, ġifieri fuq sodda. It-Trinità mqazza, ġifieri l-Madonna qiegħda twelled. Ġifieri rispett lejn. Again, minnar jiena ma niġġustifika dak li ġara. Imma pereżempju, qed tifhem imma lex ma rridx niftihem ħażin. Le, ma anke ma rridx niftihem ħażin. Imma pereżempju aħna fil-ikonografija nisranija għandna l-immaġini tal-bniedem mislub li huwa Arwien. Imma ma jidirlix li dik hija immaġini li teżisti għal-poplu Musulman li jiena inġib il-profeta b'mod Arwien sakemm ġifieri ma nafx raġuni hemm li jiena jisni nonqos mir-rispett lil xi ħadd ieħor b'dak il-mod. Jiġifieri li aħna li ma nifhmux huwa li għalina il-bniedem Arwien mhux daqshekk disrispettuż għax aħna il-kurċifiss tagħna huwa Arwien. Imma li jien nagħmel hekk fuq il-profeta għal xi ħadd li m'għandux dawn it-tip ta' immaġni tagħna, naħseb isma' hemm raġuni daqshekk sagra importanti li jiena nġib dan it-tip ta' immaġni. Immaġina li d-dawwa. Semmilek każ, semmi l-Kristu Arwien, l-iskultur Antona Ġus, f'Dalla Salle, fil-kulleġġ ta' Dalla Salle, għandu kurċifiss Kristu fuq is-salib u libes jeans. Firi naħseb qatt ma rajt Kristu libes jeans. Mid-dera meta kien għamel din l-iskultura ma niżlitx ċasel, ma niżlitx tajbax, tmur totalment il-kontra mill-ġbija li għandna ta' Kristu, ġifieri l-istess paragun. Jien nixtieq nagħti eżempju, kieku dal-cartoonist, pereżempju, xi ħadd jagħmel cartoon ta' ommhom biex ngħidlek bħala prostituta. Jieħdu gost biha di. Jieħdu gost biha. Għax din tittiġbed ċerta linja. Però assolutament ġifieri jiena kif għal Father Xavier kontra soluzzjonijiet li ttieħdu. Inti għandek mezzi biex inti tipprotesta kontra cartoons bħal daw u biex ngħidlek f'ċerti każi aħjar tħallihom għaddejjin ċerti affarijiet għax iktar ir-riżultat se jkun kontra dak li tixtieq. Tifhem, għax inti meta l-ħaġa projbita issir iktar ħelwa mbagħad, issir iktar popolari hu. Ekku. Kif tipprojbiha. Palma ġara dal-każ tal-film di interview. Di interview sa nistgħu nkellmu wkoll. Nitkellmu fuq laj. Jekk ngħid kelmetejn ukoll fuq dan is-suġġett, aħna wkoll nemnu fil-freedom of speech, imma ngħidu li libertà tal-espressjoni hija mhix libertà li tgħid dak li trid, ħażin jew tajjeb, imma libertà tal-espressjoni bl-għal u bil-responsabilità. Aħna nemnu fil-libertà tal-espressjoni imma libertà li hemm għandha limitu tagħha għax kulħadd hemm jekk nitkellmu dwar affarijiet oħrajn. Fuq kull ħaġa hemm limiti. Pereżempju jekk insuq fit-triq hemm limiti li ma nista' insuq iktar minn dak il-speed u għandi biex nara il-mera u dak affarijiet kollha, kif għandi biex insu il-karozza. Meta jiġi il-freedom of speech, aħna ngħidu
li nitkellmu dak li inħoss jien. Le. Hemm kull ħaġa fid-dinja għandha regoli tagħha u l-istess ħaġa għandha naħseb freedom of speech. U freedom of speech ma jfissirx li inti tilab mal-sentimenti tal-oħrajn. Ir-rispett huwa prinċipju fundamentali fil-bnedmin kollha. Nistgħu nisprimu ruħna imma bil-mod tajjeb, bil-klim tajbin u bil-limiti tagħna. U l-Iżlam jekk ngħidli l-Iżlam jgħid li fil-Quran imqaddes u Alla jgħid biċ-ċar li nikkota mill-Quran Alla jgħid li traduzzjoni għandi bil-Ingliż qudiemi. He said that they said the Jews, none shall ever enter heaven unless he be a Jew or a Christian. These are their vain desires. Say, produce your proof if you are truthful. And then it says, have they taken gods beside him? Say, bring forth your proof. I mean, kull ħadd li jgħid xi ħaġa, l-Iżlam jgħid iva, tista' imma għandek biex tippreżenta argumenti dak li tajt, dan ifisser li hemm libertà tal-espressjoni. L-Iżlam ma jgħidx li religion ma tistax tajd mistoqsija, inti tista' tikkritika, inti għandek kull dritt biex tistaqsi kemm trid. Pereżempju jien bħala Musulman dejjem ngħid meta xi ħadd jgħid li nista' nistaqsik mistoqsija jiena dejjem tweġiba tiegħi li inti tista' tistaqsini 1000 darba. Għax mistoqsija u kritika mhuwiex ħażina, imma il-mod kif nagħmlu xi darba jagħmlu ħażin. Għandna diversi semmesis. Xi ħadd fuq 1038 għalinna wasal iż-żmien li d-dinja taraf li dawn l-attiedi isiru minn individwi jew gruppi li żgur ma jappartienu l-ebda reliġjon fis-sens tal-kelma. Jien dew biss bir-reliġjon dawn fl-opinjoni tiegħi huma nies bi sfruttament mentali u taħwit emotivament estrem li ma jwassal għal xejn għajra għal kwalità jew kategorija oħra ta' kriminalità ħarxa u estrema kontra l-umanità. Ifirma J. Borch minn ħal-qormi għandna wkoll SMS ieħor mingħand 1014 għalinna meta gazzetta żeblaħ kwalinkwe reliġjon mhix libertà tal-istampa iżda abbuż min jippubblika oxxenitajiet għandu jiġi miżmum mill-awtoritajiet. Mhux maqtul, eh? Le. Eżawa, ġifieri ħaniftehmu ċar. Għandna fuq it-telefon għandna lil George Mallija, l-kartunist. Bonġu, George. Kolla sew. Għahwe korrajt, kollox sew. Grazzi tal-li aċċettajtu koll istadina. Għadni u għost nisma diskussjoni bejn il-sinjuri li għandek emmek. Grazzi. George, ħansaqsijlek del-mistoqsija. Inti bħala kartunist, sa fejn tasal il-libertà tal-espressjoni tiegħek kont tpinġihom dawn l-immaġni. Għandek l-editur li kelli jien bordiri, u li għandek problema, jessa ma nistax nafsa sabat najt, ma domma, nċajta Lorenz. Jina għasab li min jista' nidħol fil-merti tal-mod kif qegħdin jitkellmu Salvu Lorenz u s-sinjuri ħolli għandek hemmhekk. Dina għan nistinajt u għatlet affarijiet li għanna rridu nħarsu lejn 3 aspetti ta' din is-sitwazzjoni. L-ewwel iva, il-libertà tal-kelma. Mela, il-libertà tal-kelma hija assoluta, issa dik hija kwistjoni ta' kif tħares leha fil-kuntest tal-kultura li tgħix fiha. Fadak huwa t-tieni punt. Il-kultura. Il-kultura nazzjonali tiddetermina fejn tmur f'dawn l-affarijiet. Issa il-kultura nazzjonali Maltija li hija anke ħafna vordiri influenzata mill-kultura nisranija, ċerti affarijiet għaz biex tikkonċe fihom. Dis il-kultura nazzjonali Franċiża u dik Daniża semmihom Lawrence fil-fafti tilu il-kartun tal-Jilins Posten. Il-kartun tal-Jilins Posten kienu intenzjonati speċifikament biex jittestjaw il-limiti tal-freedom of expression. Li ġara nafu vordiri, kien hemm esplużjoni f'xkien hemm mbagħad nuqqas ta' accettazzjoni dik il-ħaġa minn estremisti. Fil-fatt sal-punt li l-kartunist Kurt Westergaard attualment kien attakkat minn estremist b'mannara f'daru stess. Fodri qed nafdu l-affarijiet kollha. It-tielet punt imma huwa l-għodda nnifisha tal-kartun. Issa il-kartun innifsu huwa dak li ħobb isejħlu jiena blunt instrument. Mela huwa mod kif inti tgħaddi kumment f'mod viżwali u f'dinja tal-lum il-viżiv huwa importanti ħafna u iktar qawwi mill-kliem attwalment għaliex tieħu l-impatt mal-ewwel daqqa biex ngħidlek. Huwa mod kif tgħaddi kumment u huwa mod tajjeb ħafna wkoll kif tgħaddi insult. Issa, jekk inti għandek l-intenzjoni tinsulta, mela kartun huwa mod tajjeb ħafna kif tagħmlu dal-ħaġa u mod effettiv.
Imma ovvjament huma hemm l-intransiġenza tal-clash of cultures. F'dan il-każ kellna kulturi reliġjużi f'dan is-sens estremisti illi assolutament ma jaċċettawx illi jkun hemm din l-espressjoni libera minn dawn il-cartoonists u riżultat nafuh. Imma inti kieku. Kieku jien kelli nagħmlu? Ara, jien ovvjament għandi l-limit tiegħi, jiena ngħix fil-kuntest Malti. Jiena stess, vodiri għandi linja ta' etika. Żgurissimu illi ma kontx nagħmel il-cartoons estremi illi hemm fil-Charlie Hebdo, imma għandi rispett kbir lejn dawn in-nies illi għax jemnu hekk u għaliex il-kuntest kulturali ta' pajjiżhom jippermettilhom irnexxihom jagħmluha. Għasek ipotetiku, George, il-cartoons li kienu jidru per eżempju fi żmien il-Ġermanja nazzista kontra l-lut. Sewa. All right? Dawk huma aċċettabbli per eżempju? Fil-fatt kombinazzjoni għandi li frajt il-cartoon li għamel il-comic strip li għamel Joe Sacco l-bieraħ, Joe Sacco l-cartoonist Malti li magħruf mad-dinja kollha, fejn appuntu penġa ludi jgħat jgħot il-flus u għal speċi għart l-lum naċċettawa din, imma konna naċċettaw fil-1935 per eżempju, 1936, ekku, again, il-kuntest storiku d-darba Lorenz. F'dal każ il-kuntest storiku huwa wieħed ta' estremizmu mużulman. Loġikament, jekk jien allura ħanoqgħod kwiet issa li hemm l-estremizmu mużulman qed jgħidli biex noqgħod kwiet, dan ifisser l-estremizmu mużulman qed jerbaħ. Jala l-ħalli lili. Bodi aħna hawnhekk qegħdin ngħidu issa, jien għandi arma. Issa dik l-arma nista' nużaha jew nista' ibeżżawni li ma nużajiex. Bodi hija kwistjoni ta' mill-ġdid, kuntest. Il-problema hija jekk inti tagħmel limitu fuq l-espressjoni tal-kelma f'dan is-sens, fejn se jqaf dak il-limitu? Issa jkun naslu f'punt fejn ikun hemm estremisti ta' reliġjon partikolari li ma jogħġbhomx ix-xarbjont eventwalment. Allura jiena kolli bil-forsi li kull għandu xarbjont nisbaħu l-uswed. Fadi wieħed irid noqgħod attent hawnhekk. Fejn sa morru biha din? Jiena nemmen li jekk inti f'pajjiż għandek kultura ta' tip partikolari u Franza huwa pajjiż sekulari u pajjiż illi jaċċetta minn dejjem għandu storja fil-fatt twila ta' satira pjuttost qawwija u ħarxa, ma allura sa ċertu punt dak il-pajjiż ħajaċċetta dik is-satira, pajjiż bħal Malta ma jaċċettajiex. Inti stess bejt il-biċċa ta' Trinità li kien. Ma naħsibx li hija il-każ ta' Franza u Malta ta'. Skużi? Ma naħsibx li hija l-każ ta' Franza u Malta. L-Ingliżi għandhom fil-common law il-kunċett ta' in good taste. Ġifieri f'kull kuntest. Taste or in good taste. Imma l-argument huwa da. Franza, id-Danimarka, l-Italja, semmejt l-Italja jena issa, ħafna pajjiżi bħal Olanda per eżempju, ma hemmx din il-kunċett tal-in good taste li hemm huwa inti għandek il-libertà li tgħid dak li trid. Ovvjament huma tebi liġijiet tal-livell bħal ma naf Malta. Mela dak li jkun għandu mod kif jirrikorri biex jirbatti jekk ikun ħali, Eżattament, ġifieri George, l-għodda li jien nista' ngħid li rrid hija għodda limitata mill-libertà tal-oħrajn. U jiena ħobb dejt xi ħaġa li kien ikun tajl xi ħadd darba li your right to swing your fist stops where my nose starts. Dan hu punt validissimo. Minħa l-oħra, I can't stop you from swinging your fist, qed tifhem l-argumenti għaj, nista' imma b'xi mbagħad nirrikorri biex niddefendi lil George, per eżempju. Li ma naqbilx miegħu huwa li tirrikorri billi tiddefendi lilek innifsek u l-kunċetti li għandek billi tidħol u toqtol ovvjament. Hemmhekk fejn irid imur għal punti ieħor jien George, ġifieri dak issa nispera jkollna ċans nagħmlu iktar tard. Le George, per eżempju, f'pajjiżi bħal Ġermanja u l-Awstrija, huwa reat jekk inti tiġġustifika l-Olokawst. Allura jekk nagħmel kartun niġġustifika l-Olokawst jien. X'inhi l-pożizzjoni tiegħi? Kif il-fatt tagħmlu? Kif il-fatt tagħmlu? Naqblu hawnhekk. Jien personalment bħal George Maldija, qasbis tgħaddili minn moħħi li nagħmel kartun pedofilu pereżempju. Qasbis tgħaddili minn moħħi li nuża b'xi mod il-kartun tiegħi biex ninstiga hate crimes. U dawn kollha qegħdin fil-liġijiet kważi tal-pajjiżi demokratiċi kollha. Mela f'dak il-każ hemmhekk inti qed tagħmlu qed tikser liġi mhux sempliċement esprimi ruħek b'mod liberu qed tisma' l-argumenti tiegħi. Imma fil-kuntesti l-oħrajn kollha mbagħad fejn m'hemmx liġijiet xi projbuk, m'hemm xejn xi jżommok milli inti tgħaddi kumment leġittimu jekk inti temmen fih.
tgħaddi kumment leġittimu, però fiħdan f'termini ta' rispett ukoll. Ma nistgħux nitilqu daw. Hemmhekk fejn mbagħad l-għodda tal-kartunist salf. Hemmhekk fejn il-kartunist kulħadd ovvjament l-għod ta' bħal kulħadd oħra. Jien sikkina nista' nużaha biex naqta' ngħidlek bil-10 paċata biha. Hawn min juża sikkina biex joqtol biha. Loġikament, il-kartunist għandu l-għodda fideh, u ma tija kwestjoni ta' ovvjament il-linja ta' etika li għandu l-kartunist individuali u fejn se jasal fiha. Mela kif għal Sakko fil-fatt, when I draw a line, I also go over a line. Dak qed niftakar George. Ser speċi ta' liema linja, xi linja ta' perċezzjoni. Din linja tal-estremist mużulman kienet ħafna rep lejn li jieħdu għalihom mill-linja tal-Franċiżi in ġenerali. The pen is mightier than the sword, insomma. The machine gun happened to be slightly mightier. Grazzi ħafna George tal-intervent tiegħek. Catherine, nawguralkom komplement tal-programm. Grazzi lilek. Grazzi l-ġurnata u s-sena tajba u kollax l-ewwel ċans li kellna. Grazzi. Lajk. Iva, jien ħadd pjaċir biex smajt Sur George Malija, anke l-bira smajt fuq l-ħabarijiet ta' TVM. Il-punt jien ngħid li issemma li l-libertà tal-espressjoni huwa assoluta jew le. Fil-opinjoni tiegħi bħala bniedem, anke bħala bniedem, jekk mhux nitkellem bħala fuq ir-reliġjon tiegħi, bħala bniedem jien ngħid li fid-dinja xejn huwa assolut. Hemm kull ħaġa li naraw hemm limiti u regoli tagħha. Nużaw il-mobile hemm regoli. Nużaw l-internet hemm regoli. Insuq il-karozza hemm regoli. Kull imkien hemm regoli, anke jekk tikteb xi ħaġa fil-gażetta hemm regoli. Imma meta jiġi il-kartunist jew karikaturi huma hija għodda, imma għaliex ma nistgħux dik il-lodda b'mod tajjeb li joħroġ li mħabba mhux mibeda. Għax meta toħroġ mibeda minn xi ħaġa, dan ma nistax ngħid li din hija l-espressjoni freedom of speech, dan joħroġ mibeda. U din mibeda fl-aħħar was translated fil-qtil ta' persuni, il-bniedem. Jiena ma naqbelx ma dak li diġà qed, imma jekk naraw li dik it-triq mhux se tassel lejn ximkien, għaliex qed nimxu fuq dik it-triq, dik il-laqal li Alla tagħna bħala l-bnedmin aħna biex nużaw kull qodda bl-għal, wisdom. U t-tieni għal pereżempju il-kultura. Iva, hemm bżonn li naraw il-kultura ta' kull pajjiż fejn dawk l-affarijiet li jiġru, imma issa id-dinja saret villaġġ globali. L-affett ta' affarijiet li qed isiru fil-Franza, fil-Pakistan, fil-Niġerja, kull imkien qed inħossuhom, għalhekk ma nistgħux nitkellmu bil-kultura ta' xi pajjiż biex issa sirna kultura waħda fid-dinja kollha għax il-dinja saret global, village globali. Lajk, ħajkolli nwaqaf il-għanwaf għax sarinna l-ħin biex naddu għal-ġabra ta' aħbarijiet fil-qosor un bat għanna ftit reklami u nerġaw lura biex inkomplu diskussjoni naqraw il-SMSs li battunna u kol nħagġiġkom biex un bat wara li nitlu lura mill-aħbarijiet ikolkom ċans intom issem jaċċemplu għax il-telefona ma waqafx iċċempel iżda ma stajx nieħu il-telefonati ta'kom xin niġu lura inwedkom li ħajkolkom iċ-ċans kollu biex tgħidu tagħkom importanti li żommu fil-qosor. Nifqu għal issa l-aħbarijiet inkunu magħkom daqs 5 minuti oħra.